l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Vincenzo Senzaro u Marco Coniglio, żewġ Taljani ta' 24 u 52 sena rispettivament, inżammu arrestati wara l-wiġbu ħatja li serqu van. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud intqal kif l-imputati li wieħed minnhom huwa f'siġġu tar-roti u li għandhom il-vizzju tad-droga inqabdu jissirqu fil-fatt. Ġie spjegat kif nhar it-28 ta' Marzu l-Pulizija irċiviet telefonata fuq il-linja tal-emerġenza 112 fejn raġel irrapporta li kien insteraqlu van. Wara tfittxijiet li saru mit-taqsima ta' Rapid Intervention Unit sa ftit sigħat wara, ir-riżulta li l-van kien jinsab fit-triq tal-barrani f'Ħal Tarxin u bekk l-imputati ġew arrestati minnu fih. Kien għalhekk li Senzaro li joqgħod witilajn ingħata sentenza ta' 2 snin priġunerija wara li kien il-moħħ wara din is-serqa. Dan filwaqt li Coniglio li m'għandux residenza jew impjieg fiss ingħata sentenza ta' 6 xhur priġunerija. It-tnejn li huma jingħataw ordni ta' trattament għal 2 snin brabta mal-vizzju ta' droga. F'messaġġ li għadda l-Maġistrat Joe Mifsud għalli la darbidin f'pajjiżna l-imputati jridu jimxu mal-liġijiet ta' pajjiżna u mhux jiġu f'pajjiżna u jallarmaw lin-nies għal xejn.